Meta kien qed jindirizza attività f'Ħaddingli, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal l-għażliet li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kienu kollha tajba. Għax għamilna l-għażliet it-tajbin. U l-għażliet kollha l-għażliet kollha ma nieqafx nista' nagħmel lista u neqpa' sejjer sada filgħodu. Għalhekk huwa qal lill-Partitarji Nazzjonalisti preżenti li l-Partit Nazzjonalista se jerġa' jerbaħ għax is-sewwa jerbaħ żgur. Sewwa jerġa' jirbaħ bib tiegħi. Is-sewwa jerġa' jirbaħ. Fl-interventi tiegħu Lorenz Gonzi soktab l-attakk tiegħu fil-konfront tal-pjan laburista tal-qasam tal-enerġija li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Minn gimmick, storja tal-waħx, barmil imtaqqab u offiża kriminali, il-pjan tal-Partit Laburista issa skont il-Prim Ministru sar dinosawru. Twilet da dinosaur. Twilet u bdejna neżaminawha. Mela le, tisma' u teżamina. U kull ġurnata li tgħaddi bdejna niskopru waħda isbaħ mill-oħra. Lorenz Gonzi refera r-rapport tal-KPMG li l-Gvern ordna lil Malta biex tikkummissjona minn flusa ħalli jkun jista' jattakka lill-pjan laburista. Semma wkoll l-espert Miles Seaman li nġib minn barra mill-Partit Nazzjonalista biex jitkellem dwar il-pjan tal-Partit Laburista. Skont Lorenz Gonzi, dan l-espert qal il-pjan tal-Labor ma jaħdimx, imma fil-verità Miles Seaman fisser il-pjan tal-Partit Laburista bħala wieħed ambizzjuż iżda mhux impossibbli. Ġibna espert Ingliż minn barra, mhux Malti, mhux xi ħadd li għandu x'interess, mhux xi ħadd li jrid jidher gustus ma' dak jew gustus ma' ieħor. Barrani, oġġettiv, espert fil-qasam tiegħu. U tlabnieh jagħti l-parir tiegħu. Illum da, u l-parir tiegħu hi li da li qed jipproponu l-Labor ma jaħdimx. Dan kienu l-unika kummenti li għadda Lorenz Gonzi dwar id-dikjarazzjonijiet li jagħmel aktar kmieni mal-Seaman. Minflok Lorenz Gonzi għażel li ma jitkellem xejn dwar il-fatt li dan l-espert qal li s-sistema tal-gass li qed jipproponi l-Partit Laburista hija aħjar mill-heavy fuel oil li jagħżel il-Gvern f'din il-leġislatura.